Fl-aħħar ġimgħat il-Pulizija kienet għaddejja b'diversi investigazzjonijiet relatati ma' serq fatt ta' lokalitajiet fosthom serq minn karozzi fl-Iklin u Santa Venera. Iżda riċentament bdew jinnotaw ukoll sensiela ta' serqiet fil-Belt Valletta. Residenti Beltin li tkellmu ma' Net News spjegaw li s-serqiet fil-kapitali ta' pajjiżna qed jiżdiedu. L-aħħar episodju jseħħ l-għada li ntemmet il-ġimgħa tal-festa tal-Madonna tal-Karmnu e kif il-Bażilika tal-Karmnu spiċċat fil-mira ta' ħallil jew ħallilin li daħlu jisirqu. Bil-indikazzjonijiet jidher il nsterqu flus li kienu fil-kaxxa tal-offerti b'sorsi qrib il-każ jispjegaw ma' Net News illi l-Pulizija għadhom malqux l-investigazzjonijiet. Iżda dan ma kienx l-unika każ ta' serq fil-kapitali li qed tinvestiga l-Pulizija, dan kif sbieħ is-6 ta' Lulju allura ftit tal-jiem qabel is-serqa mill-Bażilika, żewġ ħallelin żgazzaw kaxxa tal-offerti li tinsab taħt niċċa ta' Qalb ta' Ġesu fi triq San Pawl kantuniera ma' triq San Dominku. Filmati esklusivi li rnexxielu jikseb Net News mill-kameras tas-sigurtà li hemm fiż-żona juri lil żewġ irġiel jersqu qrib in-niċċa iħarsu madwarhom sabiex jaċċertaw irwieħhom milli ħadd ma huwa qed jarhom u sussegwentament jisgassaw u jħarbu bil-flus li kien hemm fil-kaxxa tan-niċċa. Net News bagħat mistoqsijiet lill-Pulizija sabiex ikun magħruf kemm il-serqa ta' dan it-tip seħħu fl-aħħar ġimgħat fil-Belt Valletta. Madankollu sal-ħin ta' dan il-bulettin konna għadna mingħajr risposta. Intant kull min għandu xi informazzjoni relatata ma' dawn il-każi għandu jinforma lill-Pulizija minnu fih anke b'mod anonimu.